Wara l-preżentazzjoni u repliki tal-Budget 2026, il-Parlament Malti beda jiddiskuti l-estimi fl-allokazzjonijiet finanzjarji li l-Gvern qed jippjana li jwettaq fix-xhur li ġejjin. Kif inhi l-prassi, l-ewwel mattellaw id-diskussjoni kienu dawk li jaqgħu taħt ir-responsabilità tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burge. B'enfasi fuq is-settur turistiku li qed jara l-iżvilupp f'qabża ta' kwalità, Dr. Burge irrefera għad tkabbir li pajjiżna qed jirreġistra sena wara oħra. Semma kif l-ewwel 9 xhur ta' din is-sena Malta laqgħet 691,000 passiġġier ta' cruise liners bżieda ta' 3% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra, waqt li ma' 3 miljun turist waslu bl-ajru din id-darba żieda ta' 12% fuq l-istess perjodu fl-2024. L-istess turisti kellhom nefqa bejniethom ta' madwar 3 biljun euro, 19% aktar fuq is-sena qabel biżjed minn 3 kwarti ta' dawk li żaruna jaqbżu l-25 sena. Din l-istatistika flimkien ma' diversi linji tal-ajru li bdew jew se jibdew joperaw titjiriet lejn pajjiżna qed jwasslu għal akbar konnettività ma' pajjiżi oħrajn. Minn barrek, il-Ministru wkoll irrefera għal fatt li Malta qed tkompli tattira iżjed konferenzi internazzjonali b'din is-sena diġà ġew organizzati 16 bis-sem ta' 11,000 delegat barrani. It-turiżmu li matul is-sena d-dieħla se nkunu qegħdin inżommu fostna il-laqa is-summit, il-Global Summit tad-WTTC. U il-ħidma fuq kemuna illi tgħaddi għal fażi li jmiss. Fejn jidħol il-qasam ta' relazzjonijiet diplomati, id-Deputat Prim Ministru tenna kif Malta se tibqa' dejjem impenjata favur id-dialogu u ħidmiet bilaterali, kif diġà għamlet matul it-terminu tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fis-sentejn li għaddew, it-tmexxija s-sena l-oħra tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, u l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa din is-sena.